Milkom jien Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom għal riflessjoni oħra il-11 il-waħda mit-tieni serje tas-sensiela Kwarta mal-kelma. Fil-fatt, fl-aħħar riflessjoni ġibna quddiem għajnejna lil Ġesu li jitma' il-5,000 ruħ. Ġesu li jitħassar il-poplu, jallimhom ħafna ħwejjeġ u mbagħad ikattar il-5 ħobżiet u ż-żewġ ħutiet. Kienu 5,000 ruħ bin-nisa u t-tfal tagħhom. Nimmaġinaw folla kbira ta' 20,000 ruħ li tfittex lil Ġesu. Blotja tal-ħobs u tal-ħut, bit-kattir tal-ħobs u tal-ħut, Ġesu rina li huwa dak li jista' jimla il-qalb ta' kull bniedem. Huwa dak li jista' jagħti sens veru lil-ħajja tal-bniedem. Fil-riflessjoni tal-lum inkomplu naqraw fejn tajna darba l-oħra u nġibu quddiem għajnejna lil Ġesu li jitlob biex imbagħad jimxi fuq l-ilma u jagħmel kuraġġ lid-dixxipli tiegħu. Fil-fatt illum sejrin nirriflettu mis-sitt kapitlu tal-Vanġelu skont San Ġwan mill-vers 45 sal-vers 52. Imma bħalma nagħmlu dejjem, ejjew nibdew ir-riflessjoni tagħna billi flimkien mal-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II insejħu l-Ispirtu Santu. Spirtu Qaddis, inti il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti s-saffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, spirtu tas-sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. U minn qalbna aħna nżidu ejja spirtu Qaddis. Mela Ġesu jitma' il-5,000 raġel flimkien man-nisa u t-tfal tagħhom, jitmagħhom l-abbundanza u mbagħad ejjew nisimgħu x'jikteb San Mark f'din il-paġna sabiħa tal-Vanġelu tiegħu. Minnu fih Ġesu ġa lid-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru x-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat lin-nies. Wara li sellmilhom u ħallihom tela fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija id-dgħajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u waħdu fuq l-art. Kif rom jitħabtu jaqtfu għax kellhom ir-rieħ għal wiċċhom għal xi-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. U maraw miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma u qabdu jgħidu għax il-koll beżżgħu kif raw. Iżdu minnu fih kellimhom, għamlu l-qalb, jiena hu tibżgħu xejn. Imbagħad tala' ħdejhom fid-dgħajsa u r-rieħ waqaf. U komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb. Għax il-miraklu tal-ħobs ma kinux fehmuh għax moħħhom kien magħluq. Il-kwadru ta' dan il-Vanġelu diġà semmejna ftit qabel Ġesu jingħata lill-poplu bit-tagħlim u billi jkattar il-ħobs. Wara dan il-Vanġelu San Mark ifakkarna kemm in-nies kienet tfittex lil Ġesu b'mod partikolari jaħdulu l-morda tagħhom biex hu ifejjaq. Fil-fatt, aktar nisfel fil-Vanġelu fil-vers 56, San Mark jikteb kull fejn kien jidħol firħula bliet jew kampanja kienu jqiegħdu l-morda fil-pjazzezz u jitolbuh iħallihom imissu mqar tar fil-mantar. U daw kollha li kienu jmissuh kienu jfiequ. Xenarju sabiħ
x'kuntest sabiħ madwar is-silta tal-Vanġelu tal-lum ta' Ġesu li jingħata kompletament lill-poplu. Xenarju sabiħ ta' fidi l-eluf li jixxenqu għall-kelma tiegħu għax kienu jemmnu fil-qawwa tremenda ta' dik il-kelma. Il-mijiet illi kienu jqedulu qudiemu biex imqar jekk imissu tar fil-mantar ftakru dik il-mara mimlija fidi li Ġesu jgħidilha mara il-fidi tiegħek fejqitek biex huma jirċievu bħala il-fejqan fiżiku. Alla li jħobb id-dinja permezz ta' Ġesu li mħabba tal-missier jgħid aktar quddiem San Pawl illi tidher fi Kristu Ġesu sidna. Imma ejjew lura għall-Vanġelu tal-lum. Ġesu jibgħat l-apostli biex jaqsmu bil-baħar lejn Betsajda sakemm hu jibgħat lin-nies. Dettall xkejken. Ma jfakkarna li Ġesu kellu ħin għal kulħadd. Ġesu ma kellux arloġġ, Ġesu ma kellux id-dajri, kulħadd bil-ħin tiegħu. Wara żmien jgħallem u jkattar il-ħobs, ma ħassux li qed jeħli l-ħin billi jsellem lin-nies li kienu bl-eluf li kienu ħafna. Araw il-kompassjoni ta' Ġesu, kemm hija kompassjoni ta' qalb miftuħa, ta' qalb li tixtieq taqsam il-ħajja tagħha tiegħu ta' Ġesu ma' dawk kollha li kienu preżenti. Kważi nazzarda ngħid li Ġesu li ikun preżenti għal kulħadd, li ikun preżenza li tfejjaq u li tfarrax għal kulħadd, Ġesu li kellu kelma tajba tbessima għal kulħadd. Xi ġmielek, kemm hu kbir li mgħallem tagħna, x'qalb kbira, x'qalb imqazza mimlija kompassjoni. Samma jkun bagħad jagħtina d-dettall ieħor importanti, probabbilment kif diġà sar tard filgħaxija mhux diġà beda l-lejl, Ġesu ħass il-bżonn li jkun waħdu. U mhux biss biex jistrieħ, nimmaġina jien ukoll biex jistrieħ, imma Ġesu tela fuq l-għoljiet biex jitlob. Xi ġmiel. Ġesu li bentalla, Ġesu li kien jaf li kien li bentalla bil-missjoni illi iħobb illi juri anzi l-imħabba tal-missier, Ġesu jmur għall-lajn ta' din l-imħabba, it-talb, l-intimità mal-missier illi joqgħod jistrieħ fil-preżenza ta' Alla l-missier li jgusta bil-kliem u mingħajr kliem il-preżenza ta' Alla il-missier. Ġesu tela fuq l-għoljiet biex jitlob. U li kien jaf illi l-qawwa kollha tiegħu kellha tiġi mill-missier, mill-imħabba, mill-esperjenza tal-imħabba tal-missier għalih. Interessanti ir-rakkont kif Rom x'insar filgħaxija d-dgħajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u waħdu l-art kif Rom jitħabtu jaqtfu għax kellhom ir-rieħ għal wiċċhom għal xi-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. Il-baħar kien imqalleb damu biex jaqsmu, Ġesu jiddeċiedi li jaqsam il-baħar u jimxi ħdejn id-dgħajsa tal-apostli tiegħu Sammar jgħidilna fir-raba sara tal-lejl. Il-lut kienu jaqsmu l-lejl f'erba' sarijiet mis-sitta sad-disa, mid-disa sa nofs il-lejl, minn nofs il-lejl sa tlieta u mit-tlieta sa sitta ta' filgħodu. Ir-raba sara tal-lejl allura huwa bejn it-tlieta u s-sitta ta' filgħodu. U propju f'dak il-ħin ma tbeġbix tar-raba sara tlieta ta' filgħodu illi Ġesu jimxi rib id-dgħajsa tal-apostli. L-apostli illi kienu għadhom qed jitqabdu kontra ir-rieħ qawwi li kienet iħabbat id-dgħajsa xkejkna tagħhom. Ir-reazzjoni tal-apostli huma raw miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma
u qabdu jgħidu għax il-koll tbeżżaw kif raw. Ħasbuh fatat, ħasbuh fantasma. Il-kelma Griega fantasma jfisser xi ħaġa li mhijiex vera. Forsi jarfu il-fattizzi ta' Ġesu, imma fil-biża li kellu minħabba dik il-maltempata, minħabba dak ir-riħ qawwi, ekku, li Ġesu jaħsbuh fantasma li ma kienx hu. Ma għarfux allura nistgħu ngħidu l-preżenza vera ta' Ġesu, għax kien tassew Ġesu, illi bħala li bentalla kien miexi fuq il-baħar ma għarfux il-preżenza tiegħu u bdew jgħidu bil-biża'. Imma Ġesu jassigurhom li mhuwiex fantasma. Għaliex il-Vanġelu kif smajnieh jirrakkonta San Mark jgħid iżdum minnu fih. Kellimhom, għamlu l-qalb, jiena hu tibżaw xejn, x'kelma sabiħa. Għamlu kuraġġ, għamlu l-qalb. Ġesu juża dak il-verb sempliċi, il-verb to be, ngħidu bl-Ingliż, jiena u, jiġifieri m'iniex fantasma, jiena Ġesu dak li intom qegħdin taraw, fir-realtà jiena Ġesu li mgħallem tagħkom. Anki jekk nafu li fl-Iskrittura, anki fil-Ġdid Testament, il-verb jiena huwa l-isem ta' Alla l-imbieħ. Meta Mosè marant għamel l-esperjenza ta' Alla, se ngħidilhom x'ismek min int? Jahwe, jiena u dak li hu. U kemm il-darba Ġesu, speċjalment fil-Vanġelu skont San Ġwan, meta jrid juri d-divinità tiegħu, imma anke hawnhekk f'din is-silta jgħid jiena hu. Ġesu jassigurhom li huwa Ġesu, u mhux biss, jassigurhom li huwa Ġesu li bentalla magħmul bih. Għamlu l-qalb, jiena hu tibżgħu xejn. Tantu hekk San Mark seta' jikteb għax Ġesu ma kienx fantasma, ma kienx illużjoni tal-moħħ, ma kienx alluċinazzjoni kollettiva tal-apostli f'mument ta' biża', kif jgħidu l-psikoloġi, imma kien verament Ġesu, tant li seta' jitla' ħdejhom fid-dgħajsa u r-riħ waqaf. Il-preżenza ta' Ġesu, ir-riħ jieqaf. Mhux taf xejn allura San Mark jagħla din is-silta sabiħa immens billi jgħid u komplew tnixfu fihom infushom bil-ħaġeb. Għax il-miraklu tal-ħobs ma kinux femuh, imma moħħhom kien magħluq. Kemm kienet dgħajfa l-fidi. Tal-apostli li ma jarfux lil Ġesu jaħsbuh fantasma u meta jitla fid-dgħajsa u r-riħ jieqaf jitnixfu bil-ħaġeb. Xi ġmien ta' Vanġelu li jista' jdawwal anki il-ħajja tagħna ta' kuljum. Erġgħu ġibu quddiem għajnejkom. Ġesu li jsellem lin-nies, Ġesu għandu żmien għalija. Ġesu għandu żmien għalik. Il-problema hija kemm għandi żmien jien għal Ġesu biex nilqa' l-imħabba tiegħu, biex niggosta l-preżenza tiegħu f'ħajti. Kemm spiss jiena maġġel, indaffarat, aljenat bil-ħajja ta' kuljum u ninsa li hu għandu ħin għalija. Jixtieq jindukrani personalment f'intimità tal-ħaġeb, speċjalment fil-mumenti tat-taqwa. Xi kultant nistħajjinni ndaħħal lilkom miegħi għax naħseb jien kulħadd tad-demm u l-laħam. Illi ħafna drabi anke fil-mumenti tal-maltem, tal-riħ qawwi. Aħna li nemmnu f'Ġesu però għalina xi kultant huwa fantasma. Nemmnu li qiegħed magħna ma fl-istess ħin. Fil-prattika nibqgħu nibżgħu, nibqgħu ngħixu f'ansjetà tal-ħaġeb, inħallu l-inkwiet jaffliġni, mentri hu dak il-leħen ħlejju imma qawwi qed jgħidilna, qed jgħidli
qed jgħidilna għamlu l-qalb. Jiena hu la tibżawx. Jalla l-ispirtu li tlabna fil-bidu ta' din ir-riflessjoni jagħtina l-grazzja niggustaw il-preżenza ta' Ġesu fis-skiet u l-ġabra tal-mumenti tat-talb tal-ħajja tagħna. Biex meta jonfoħ ir-rieħ u l-lejl ikun twil, ikun x'kien ikun, nidmu lejn Ġesu narfuh u nisimgħu jgħidilna għamlu l-qalb. Jiena hu la tibżawx. Insellilkom.